Il-membri tal-Partit Laburista se jkunu jistgħu jivvotaw qabel il-jum propju tal-elezzjoni għall-Mexxej il-ġdid tal-Partit Laburista. Fost oħrajn, f'din il-votazzjoni se jkunu jistgħu jivvotaw membri tal-Partit Laburista li se jinsertaw imsifrin dakinhar tal-elezzjoni li se ssir fit-tieni Sibt ta' Jannar. L-elezzjoni bikrija għall-Mexxej tal-Partit Laburista se ssir fit-8 ta' Jannar li ġej bejn id-9 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija. Il-membri tal-Partit li għandhom id-dritt tal-vot u li jafu li jridu jivvotaw f'dan il-jum iridu jirreġistraw għal-vot fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tal-Ħamrun sa 3 ta' Jannar illi ġej, kif spjega ċ-Chairperson tal-Kummissjoni Elettorali Dean Hili. F'każ li l-vot jew irreġistrat għawdex, jirreġistra għawdex ukoll, appena jkun hemm ir-reġistrazzjoni wieħed ikun jista' jivvota fis-sessjoni ta' early voting illi ser issir allura kif konna qed ngħidu qabel fit-8 ta' Jannar. Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se jilqa' l-applikazzjonijiet għall-elezzjoni bikrija kuljum minn barra il-ħdud, lejlet u jum l-ewwel tas-sena. Għandna bżonn id-dokument tal-vot biex wieħed jivverifika mas-sistema ovvjament illi wieħed għandu dritt tal-vot, però ovvjament ukoll jippreżenta dokumentazzjoni personali tiegħu, dokument uffiċjali illi permezz tiegħu wieħed jiġi identifikat u hemm formula preskritta li se tkun qiegħda tintela dak il-ħin mill-persuna nnifsha. Apparti votazzjoni bikrija f'Malta fit-8 ta' Jannar se ssir elezzjoni bikrija f'Tasannat Għawdex fl-istess jum. L-elezzjoni għall-Mexxej tal-Partit Laburista il-ġdid illi eventwalment jinħatar ukoll Prim Ministru se ssir fil-11 ta' Jannar. Il-membri eliġibbli se jkunu jistgħu jixħtu l-vot tagħhom fit-13 il-post tal-votazzjoni, finijiet li l-Partit stess mistenni jħabbar aktar il-qudiem. Din hija l-ewwel darba li membri tal-Partit Laburista se jkunu qegħdin jivvotaw biex jaħtru il-Mexxej tal-Partit, wara illi fl-2008 l-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista kien ippropona li l-Mexxej Laburista jinħatar waqt Kungress Nazzjonali li jiġbor fih danu lill-membri tal-Partit Laburista u jkun dan l-organu li jaħtar lill-Mexxej tal-Partit Laburista. Persuna ssir membru tal-Kungress wara 5 snin konsekuttivi imsieħba fil-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.